Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Valio, All Italia, Strand Palace Agency Limited, Santa Maria, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Tembi by Greg and Elul. Nilqawkom għal-programm ieħor What's Cooking flimkien miegħi Manuel għal 25 minuta. Jien għandi ċiċri f'idejja għal riċetta waħda minn riċetti tal-lum, il-felafel. Imma mbagħad ngħidilkom eżatt x'sa nagħmel. Nisper li kulħadd jinsab tajjeb, jien insab tajjeb għalikom għal żewġ riċetti oħra flimkien għal dawn il-25 minuta. Grazzi tar-rispons tagħkom fuq Facebook, fuq il-website, eċetera, eċetera. Grazzi ħafna. Mela, ir-riċetti tal-lum għandna il-felafel ġo taco boats, għanna xi picco de gallo, għanna xi insalata ta' dam, dawn il-felafel bi spicy taco mix, ovvjament iċ-ċiċri, u t-tieni riċetta għanna tiftakar minna dak ir-ravjul bil-coating ta' snacks Maltin, sa nagħmlu xi ħaġa simili ma' darba bit-tiġiġ. Għanna televoting question għalikom illum, u televoting question għadin il-malva pudding, fija ġam tal-berqu, frawli jew inkella lumi. 506-1516 bir-risposta tajba, ibgħat SMS. Kull SMS jisa 58 cents u tistgħu tirpu 94 euro f'rigali. Dan ukoll se jitlaq waqt il-programm fuq is-screens u iktar informazzjoni fuq il-website tagħna aceline.media. Ħanibda. Felafel, qatt tagħmiltuhom il-felafel? Il-felafel huma tip ta' patties magħmulin biċ-ċiċri. Issa jiena hawnhekk għandi 300 gramma ċiċri u inqas minn bot kbir jew inkella tnejn żgħar. U dawn diħlin hawnhekk ġol-food processor. Għandna wkoll żewġ sinnit tehm, ftit baking powder jisu nofs kuċċarina, nofs basla żgħira abjad bajda mqatta. Għandna wkoll pon ħwawar friski, jien għandi nagħnieh jew korjanda u għandi wkoll marfa żejt. Issa, differenza, s-soltu nitfaw cumin u ċertu tomit. Differenza l-lum ħanamlu tip ta' taco bowls u ħanuża taco seasoning għal mal-felafel. Għadan sajtini tomit kollha li għandna bżonn. Tajjeb ħafna. Għakem? U niblizzjaw, ħanamil ftit melk, diġà għandi melk. Mela, niblizzjaw. Issa il-felafel jew nistgħu insajruh ġol-forn jew inkella naqluhom. Illum għalikom sa nkun qed nitfaħħom ġol-forn, imma kif qed ngħid nistgħu naqluhom ukoll, okej? Niftaħha. Mela. It-taħlita trid taqgħod naqra iktar. U hawnhekk qegħdin nagħmlu felafel. Nfakkarkom li r-riċetti jsibuhom fuq il-website aceline.media kif ukoll il-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel. Issibu l-ittratti ta' dawk ir-riċetti hemm il-link qafas fuq il-link u tieħdok dirett għall-website tagħna. Okay, ħanarawhom. Voilà. Tajjeb ħafna. Issa, mela, naqbdu din it-taħlita. Neħu x-xafra. U jien se nagħmilhom żgħar ħafna llum dawn. Hawnhekk. Nagħmlu naqra spazju. Anki l-kuluri taraw il-kulur tagħha taqbel mal-qalsit. Mela dan għandhom is-spices Messikani b'dak is-sachet li tfajna, okej? Issa naqbdu tit-taħlita u nagħmlu patties. Sempliċi ħafna. Falafel tistgħu tagħmluhom blalin jew inkella blalin ċatti. Ankollu ħanagħmilhom blalin żgħar. Iżda kif għattilkom nistgħu jew naqluhom
ġol frying pan, deep fried, jew anki shallow fried, jew inkella nistgħu nitfgħuhom ġol forn. Hekk se nitfgħuhom fuq il-forn nagħmlu ftit żejt, inqatru ftit żejt fuqhom qabel jitlu ġol forn. Issa iftakar dan m'għandhom xejn ġo fihom li fil-verità għandu bżonn issir. So dawn ġast insajruhom dawk il-ftit minuti ġast biex jieħdu naqra kulur. M'hemmx bajt jew xejnek. Ovvjament il-basal irid isir. Ma li jiena hawnhekk qed nagħmel il-falafel, issa dir-riċetta li se nagħmlu għandi dawn it-taco tubs. Mela it-tacos normali, dawn huma tubs, okay? Dawn huma ishom dajes li se nagħmlu ħanimlewhom bil-picco di gallo li huwa tip ta' basal, tom, lime juice, tip ta' salsa fil-verità. Mhux salsa, ma salsa, tip ta' salsa. Għandna ftit wera, għandna wkoll avocado, cucumber, tadam, u se nagħmel isu insalata ġo dawn it-taco tubs bil-falafel, sempliċi ħafna. Mbagħad it-tieni riċetta tal-lum, riċetta verament tajba wkoll, ħannaqbdu snacks darba tal-barbecue chicken. Ħanamlu strixxi ta' tiġieġ u dit-tip ta' taħlita fuqha, naqluhom u mbagħad għandna patata l-forn, wedges, eċċetera, eċċetera. Insomma, jien ħankompli nirrombla dawn il-falafel u nibdew it-tieni riċetta dal-waqt. Daqsxejn żejt sejjer hawnhekk fuq il-falafel u se ndaħħalhom ġol forn għal xi 10 minuti. Nerġa' nfakkarkom jekk tridu dawn tistgħu titfgħuhom ġol frying oil, vuri ġol deep fat frying. Dawn sejrin ġol forn 10 minuti u kol ġol forn illum għandi ftit potato wedges, dawk bdejthom qabel bdejna l-programm u għandi żejt qed jisħon hawnhekk għat-tieni riċetta, dik ir-riċetta tat-tiġieġ. Mela ħanamlu l-picco di gallo. Picco di gallo huwa tip ta' salsa li se nservu hawnhekk illum mal-taco tubs. Jien hawnhekk għandi żewġ tadamiet jew tlieta neħħejtilhom is-seeds il-biċċa tan-nofs u kull mużajt il-qoxra ta' barra, il-qoxra, il-laħam ta' barra. Id-dajsjajtu qattajtu żgħir ħafna. Ma dan sa nżidu basla żgħira bajda imqatta, insomma nofs basla. Kollox imqatta żgħir. Għandna ċili aħmar u ċili aħdar. Kollox vera mqatta żgħira hawnhekk. Għandi żewġ sinnit tom. Dan importanti għat-toma. Dawk sejrin hemmhekk ukoll. U l-aħħar ħaġa li se nagħmlu ftit bżar u melħ. U ftit meraq tal-lumi, mhux tal-lumi tal-lime, il-meraq ta' żewġ limes, ftit bżar u melħ u dik sejra ġol fridge. Ħankomplihom. U hawnhekk lesti biex nippreparaw it-tieni riċetta tal-lum qabel nibdew it-tiġieġ b'dik il-coating li se nagħmel għandi id-dipping sauce. Mela jien hawnhekk għandi marfa mango chutney. Ħanżid mayonnaise, żewġ maref u għandi marfa ketchup. Dan huwa simili għal coronation chicken dressing, okay? U kif nagħmlu nħawdu din flimkien huwa dipping sauce. Tajb ħafna, okay? Dak hemmhekk. Ħankomplu. Hawnhekk biex nagħmlu il-coating tat-tiġieġ. Ma hawnhekk għandi l-food processor u għandi dawn is-snacks. Dawn is-snacks darba huwa barbecue, smoky barbecue, okay? Dawk deħlin hawnhekk. U minflok se nużaw hops, darba ħankunu qegħdin nużaw dawn għal-toma. Dawk deħlin hawnhekk. Ħanagħmilhom kollha. Red boros. Insomma le. Daqshekk issa. Ħanagħmlu t-tnejn. Nibbrizzjawh. Issa, dawn se nitfgħuhom ma' dit-taħlita. Għandna 50 gramma corn flour u 50 gramma tqiel. Okay? Ħanżidu wkoll
naqra baking powder u naqra onion powder. Mela din hija l-crumb. Interessanti. Dik lesta. Mela għandna dry crumb li huwa dan, vudiri il-coating in-nixfa. U mbagħad għandna wkoll il-coating li mxarba. Iżda d-darba se nagħmlu 3 layers ta' coating, mhux 2. Is-soltu nagħmlu t-qiegħ u l-bajt u mbagħad il-panura, illum se nagħmlu naqra differenti. Mela hawnhekk għandi ż-żejt mixawl, iva tajjeb, għandi hawnhekk corn flour, hekk Mr. Żbal għandi 60 gramma. Ħanżidu bajda nħabtuha flimkien. Iżda this is the wet coating. Coating li mxarba. U ħanżidu l-ilma. Suppost għandna jisu 60-80 millilitru ilma. Mela, tajjeb. Ħanlaqat iskutella sew. Mela għax sa nagħmlu b'differenza llum. Mela ħanaqbad dik u dik, ansi hekk. Hawnhekk għandi slices ta' tiġiġ, lesti, sejrin hawnhekk ġo taħlita. U mbagħad ġo din. U mbagħad ġo din. Ftemna. Dawk huma. Tajjeb, ħankomplu. Mela l-ewwel ġo taħlita ta' snacks bit-qiegħ u l-corn flour. U mbagħad ġo taħlita li mxarba li wkoll għandha l-corn flour. U mbagħad lura ġo taħlita ta' snacks. Mela dipping sauce diġà huwa lest, qegħdin nagħmlu l-coating bħalissa. U dawn sa nagħmlu hekk illum sejrin ġo deep fryer, imma ġast biex nagħlquhom. U mbagħad inkompluhom ġo l-forn, ovvjament hekk tridu tistgħu tkompluhom ġo deep frying, imma jien ħankomplihom mbagħad ġo l-forn. So ħannibda bil-deep frying biss. Ħanerġa' nkomplu. Mela l-ewwel ġo dit-taħlita u hekk inkunu qegħdin intom jisu a double coating tal-panura. U llum iftakru li hawn il-corn flour. So it-taħlita l-finish tagħha sa tkun differenti, okay? Nagħmlu oħra. Hawnhekk għandi żewġ dieri ta' tiġiġ. Tax se nagħmel? Ħanagħmel dawn it-tlieta u niċċekkja hekk iż-żejt huwa tajjeb ħalli nurikom kif nibdew naqlu wkoll. U rrid noħroġ il-felafel minn ġo l-forn ukoll, ma ninsihomx. Dawk għandhom bżonn xi 10 minuti biss. Meta tuża l-corn flour bħala coating, it-taħlita tiġi ferm differenti. Għadha mhijiex lesta. Nħalluha tisħon naqra iktar. Tajjeb. Mela jien hawnhekk se nkompli nipprepara dawn u niġu lura once li lestejthom u nkomplu r-riċetti. Hawnhekk kif taraw qed naqli dawk iċ-chicken strips għalhekk huma tajbin immens, verament huma tajbin. Jonqoshom naqra iktar kulur hawnhekk. Issa kif għad ftit ġo żejt u mbagħad inkompluhom ġo l-forn. Dawn huma kif joħorġu minn ġo l-fry, dak il-coating verament tajjeb. Jien hawnhekk se nħallihom minut oħra u naqlaħħom. Mela ħanamlu dawk it-taco tubs. Jien hawnhekk għandi kaxxa tubs, dan għandu 8 ġo fihom hawnhekk. Issa kull ma se nagħmlu ħanaqalgħu dawn it-tubs hawnhekk. Huma kbar ukoll huma size tajjeb. Hawnhekk qegħdin bil-plastik. Issa, ġeneralment li nagħmlu insaħħnuhom ġo l-forn ftit qabel nużawhom. Hekk sa nimluhom dak il-ħin sekonda qabel għal minuta ġo l-forn ġast biex insaħħnuhom qabel inservu. Jien ħanpoġġihom hawnhekk ara u jien sa nieħu dawn it-tubs
Hawnhekk għandi l-ingredjenti kollha li għandna bżonn biex nagħmluhom flimkien. Żomm sekonda, ħanaqla dawn minn hawn. Ħanpoġġi ftit iktar l-aħħar ftit qabel indaħluhom ġol forn. Mela ħanimsaħ idejja għax missejt il-laħam nej. Okay. Mela, sakemm dawk isiru għandna taco tops. Din hija l-bord fuq fejn san servihom. Mela ħanagħmel it-taco tops hawn. 2 3, 4. Ħanibdew ftit insalata, ftit weraq biex inżejnu. Okay? Ma dawk sa nitfgħu ftit sour cream. Issa sour cream għamiltu kulmu fresh cream bil-lime juice. U dak jaqgħad tagħmlu ftit ġol fridge. Okay, ftit sour cream. Issa, ftit mill dal-picco di gallo. Dak li għamilna bil-basal, il-chili. Dan vera jagħmel toma tajba. Mbagħad għandna biċċiet ta' ħjar imkebbin kif tgħid bil-Malti. Imkebbin, ħasnaf. Ejli ftit Marija teacher, kif tgħidha? Imkebbin, anki jien qed nitħawwad. Insomma dawk daħlu hemmhekk, issa għandna dawn il-falafel. Mela xi ħlew kemm huma sbieħ. U l-aħħar ħaġa għandna ftit avocado. Ħanelek sa nagħmel. Ejja ngħaddu għar-riklami. Jien hawnhekk ħanlesti dawn ir-riċetti u nintaqgħu wara r-riklami kollox lest nintaqgħu. Hawnhekk għandna żewġ platti tal-lum lesti, hawnhekk qegħdin taraw dawk it-taco shells bħalissa mimlin bil-falafel, kellna l-pico de gallo, dak is-sour cream, avocado, ftit weraq tal-ħas, kif ukoll kellna il-cucumber, il-ħjar. U hemmhekk fil-ġemp tfajt ftit iktar pico de gallo u għandna l-wedges tal-lime u hawnhekk għandna is-sour cream. It-tieni platt tal-lum għamilna dawk il-potato wedges ġol forn, id-dressing bil-mayonnaise, ketchup u l-mango chutney u kellna dak il-strips ta' tiġiġ, dak il-triple coating panura. Kellna snacks Maltin tal-barbecue, smoky barbecue flavor, corn flour u kellna il-coating naqra iktar likwida. Għamilna it-tnejn wara xulxin, servejni hawnhekk b'dak id-dressing u dawk il-potato wedges. Tinsewx il-website aceline.media għar-riċetti u l-Facebook page What's Cooking with Manuel. Nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Valio, All-Italja, Strand Palace Agency Limited, Santa Maria, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Tembi by Greg and Elul.